Għamilina, bravi. U aħna għamilni għal-ġulbina, aħna wara fejjeda. Kif għamilni għal-ġulbina aħna? Jena, għamilja fejn fajni għanna? Ġoxix. U l-pot da minn fejn ġibnijom tal-plastika? Very good, il-pot tal-frott. U x'għamilna mbagħad? Il-għamilja minn fejn ġibnija? Minn fejn, fejn morna nila? Minn fejn, minn barra? Minn-bitħa ta' fejn? X'bitħa konna? Brava, l-bitħa tal-iskola nżil l-isfel, fadna l-ħambrija u xi tfajna fuq il-ħambrija mbagħad? Żerrija, brava. Għattejnija u x'għamilniha biex kibret? Brava, kieku ma tajniex l-ilma x'kien jiġilha? U fejn żammejniha biex tkun bajda sabiħa? Fejn? Fidla. Għax issa meta noħorġuha x'jiġri l-ġulbina tidassi? Ħadra kemm tkun bajda sabiħa meta ssumma ġublame. Sabiħa dik mhux vera dik bajda x'tkun ġodla.